Il-moviment Iva d-divorzju Iva żwieġ kellu jiltaqa' mal-Kummissarju għat-Tfal Helen D'Amato. Ftit ħin qabel il-konferenza tal-aħbarijiet l-Uffiċċju tal-Kummissarju għat-Tfal ħares qarrija biex jgħid li l-Kummissarju D'Amato tinsab rikoverata l-Isptar Mater Dei u ma setax tattendi. Filwaqt li xtaqela fejqan ta' malajr il-moviment xorta ħass li għandu jsemma l-argument ewlieni li rrid iwassal f'din il-laqa. Il-chairperson tal-movement Deborah Xkembri qalet li studji differenti juru li huwa ġlied bejn il-ġenituri u li wassal għas-separazzjoni li għamel ħsara lit-tfal u mhux id-divorzju minnu nnifsu. Komplet tispjega kif l-aħjar mod kif titnaqqas it-trawma fuq it-tfal u li kemm jista' jkun it-tfal jitħallew il-bogħod mill-konflitt ta' bejn il-ġenituri. Deborah Xkembri qalet li t-tfal ikunu kuntenti meta jkollhom stabilità. Il-perit Michael Falzon fisem l-istess moviment ikkundanna dak li qalet il-Kummissarju Helen D'Amato li flaqa li kellha mal-moviment Alle qalet li d-divorzju jkollu effett ħażin fuq it-tfal. Dan b'kuntrarju għall-istudji li mkien ma jindikaw li d-divorzju iġib aktar diffikultà lit-tfal. Jgħid li mhux sorpriż il-kummenti ta' Helen D'Amato waslu biex xi ġurnalisti sejħu għar-riżenja tagħha għalkemm il-moviment Iva ma jingħaqadx ma' din is-sejħa. Il-perit Michael Falzon ikkundanna daw il-kummenti ta' min qed imexxi dal-uffiċċju li wassal messaġġ qarrieqi meta huwa mħallas minn flus il-poplu.